Tiftakar fit-tfulitek kemm qattajt ħin tilab ma' sħabek f'xemx tiżriġ fil-vaganzi tas-sajf, xi logħba futbol jew ħarba jew noli fil-viċinanzi tad-dar, jew inkella tiskenni fid-del tilab il-passju xi logħba boċċi jew biżibeċ. U mbagħad min jaf kemm tiddejjaq meta jasal il-ħin biex titla' sħabek biex tmur tiekol. Iżda wliedna kif itqattaw il-ħin liberu tagħhom? Bil-qiegħda l-ħin twil quddiem it-tablet jew inkella jilagħbu eċċessivament il-logħob diġitali b'użu rikorrenti tal-credit cards tagħna. Għalkemm moħħna mistrieħ li qegħdin taħt l-attenzjoni tagħna, jista' jkun li l-attività li qed jagħmlu qed tagħmel ħsara? Jista' da petada jkun hemm xi riperkussjonijiet? Qed inkunu konxi li jekk it-tfal tagħna jdumu għal ħafna ħin jilagħbu l-logħob diġitali, għada fitada jista' jwassal għal problemi iktar serji bħal vizzju tal-logħob tal-azzard li ħatkun problema kbira kemm għalihom u kemm għal dawk ta' madwarhom. Oħloq bilanċ fil-ħajja ta' wliedek. L-interazzjoni fiżika mad-dinja temm barra ser tgħinhom fl-iżvilupp soċjali tagħhom. Kun rebbieħ, ara fil-limit tiegħek. Dan il-proġett huwa parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea taħt il-Fond Soċjali Ewropew, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020. U mill-lob fit-toroq, it-tfal tagħna spiċċaw. Nixtieq li għadna nilagħbu fit-toroq. Nilagħbu. Ejja ninsew il-fatt li it-traffiku żdied qed overpopulated kull fejn tara karozzi, ma xorta nistgħu nilagħbu barra mid-dar, barra minn quddiem dak it-television, dak il-computer. U biex nifsu fuq dan is-suġġett għandna lil Krim San, grazzi tal-li qiegħed magħna. Nsellmilkom u nsellem lit-telespettaturi kollha. Dak il-filmat huwa attwali ħafna li ġifieri aħna fi żmienna konna nilagħbu bil-ballun fil-kampanja illum il-ġurnata limitati. Xi sfidi qed taraw, speċjalment fit-tfal u żgħażagħ fejn jitlu logħob gaming u mbagħad hemm il-logħob tal-azzard ukoll. Ekku, ara l-ewwel l-aktar ħaġa importanti li nixtieq insemmi, nixtieq nagħmel distinzjoni bejn gaming u gambling. Ekku. Għax ħafna jitħawdu fuq daw iż-żewġ kunċetti, mela gaming għandek logħob fejn għandek attività li persuna f'dik l-attività mhux qed jirriskja flusu. Mela għandek console games, għandek board games, eccetera, eccetera. Gambling, li bil-Malti ngħidulu logħob tal-azzard, hemmhekk għandek attività fejn il-gambler qiegħed jirriskja flusu. Issa jew flus jew oġġetti li jiswew il-flus jew inkella saħansitwa proprjetà, karozzi, eccetera, eccetera. Jiġifieri tajjeb li nagħmlu distinzjoni issa biex nirrelata mal-filmat. Kif qed jidħlu tfal? Illum il-ġurnata kulħadd jaf, m'hemmx għalfejn noqogħdu neħbew wara subajna, it-tfal anke biex nżommuhom daqsxejn kwieti, intuhom dak il-famuż tablet, laptop biex iqattaw il-ħin qudiemu jqogħdu kwieti, dak insejħulu screen time. Dak il-ħin li mhux it-tfal tagħna biss li nqattaw quddiem dan l-apparat. Anke aħna bħala adulti. Eżatt, u anke aħna rridu noqogħdu attenti jaħseb wara t-tfal tagħna. U let's face it, hemm affarijiet home education li ġifrina pereżempju. Anke riflessi pereżempju. Għandek ħafna pożittiv li għandek, eżatt, l-interactive. ħafna pożittiv li joħroġ mill-gaming. Eżempju, inti għandek hand-to-eye coordination, għandek il-cognitive abilities tiegħek issaħħaħhom, tiskanta kemm ikunu attentive to detail it-tfal u tiskanta wkoll b'xi mod jew ieħor jirnexxielhom jissoċjalizzaw illum bil-headsets u anke jagħmlu eżerċizzju fiżiku llum bil-VR games, virtual reality, eċċetera. Ġi ma rridux nitfgħu il-gaming f'del ikkraħ, imma bħal kull ħaġa mill-pros. Kull ħaġa irridu naraw daqsxejn dawk l-issues partikolari. Jekk inti konna qegħdin nitkellmu waqt il-filmat semmejniha biex tħalli t-tifel tiegħek kwiet, ittieħ il-famuża kard tal-bank biex jiftaħ lootbox. Lootbox x'inhi? Lootbox tkun kaxxa waqt il-logħba stess fejn plejer iħallas biex ikollu karattru aktar b'saħħtu, biex ikollu aktar popolari, aktar bi-skills aktar b'saħħithom. Imma jiġifieri biex iħallsu irid tkun hemm età ta' adult qed nassumi jew. Jiena il-Fondazzjoni Logħob Responsabbli dejjem tisħaq li t-tfal tagħna għandhom jilagħbu logħob skont il-peggy number.
Iġifieri il-peggy number huwa dak in-numru fuq il-logħba l-età. Iġifieri issa jekk għandek età maġġuri, normalment ikun hemm daw il-loot boxes. Fejn permezz tal-kard u rridu noqogħdu attenti llum il-ġurnata d-dettalji tal-kard jiġu sejvjati awtomatikament. U transactions kapaċi jiġu b'mod repetut mingħajr Ma tkun taf jew il-missier, hemmhekk per se dik il-mossa nistgħu nsejħula bħala lob tal-azzard. Għax il-plejer jirriskja flusu u ma jafx din il-loot box se tieħ tista' ma tagħtih xejn. Iġifieri hemmhekk qed innawru kważi. Iġifieri noqogħdu attenti għax dawn l-issues on a repetitive basis jistgħu joħolqu reperkussjonijiet. U jsir il-game. Barra mill-ħin. Il-ħin iridu noqogħdu attenti ħafna hawnhekk niġbed l-attenzjoni tal-ġenituri. X'inhu l-screen time ideali? Iva, skont l-età. Skont l-età minn sija fil-ġurnata aktar ma jikber it-tifel jew satejn fil-ġurnata, eċċetera. Imma llum tara tfal li jilagħbulek mal-4 sigħat. Illum tara studenti ta' fuq il-15-il sena lanqas jorqdu bil-lejl, lanqas jinżlu jieklu mal-ġenituri ma trid l-om tieħu l-platt tal-ikel fil-kamra. Hemmhekk qegħdin naqbżu il-limitu tal-ħin, hemmhekk ir-responsabbilta tibda tisfoka. Issib min, u ħadd ifhimni, issib min jgħidlek jiena li aħjar miġburin id-dar ġo l-kamra milli joħorġu ma' sħabhom ma nafx fejn qegħdin. Aħjar jiġu ma jkunux jafu l-internet x'perikli jista' jkollhom għax l-istess ħaġa. Jiġifieri hija sittina taqta' minn żewġ naħat. Għax dan allura it-tfal tagħna ħanejdulhom oħorġu u jibdew għax barra wkoll hemm il-periklu. Kif ħadd ibbilanċja bejn it-tnejn li huma? Ara, il-fondazzjoni l-Ob Responsabbli Responsible Gaming Foundation permezz anke tal-linja ta' support tagħha 1777 tagħti diversi pariri tista' tgħid lill-ġenituri fejn ikun hemm dan il-lob gaming eċċessiv, x'inhuma daw il-pariri li impoġġu daqsxejn bil-qiegħda ma' daw it-tfal tagħna u nispjegawlhom mhux biss il-benefiċċji tal-gaming imma wkoll ir-riski. L-importanza li il-gaming ma jieħux post numru wieħed fuq ix-xogħol tal-iskola, fuq ix-xogħol per se, jekk qed nitkellmu fuq 18-il sena l fuq, fuq is-soċjal, il-ħajja soċjali mal-ħbieb. Hemm barra. Taf xi tkun l-iskuża ngħidlek xi tkun jien għandi tfal u ngħaddi minnhom dawn l-affarijiet. L-iskuża hi ma hawn min jaqla elufi kbar tal-iri, hawn min qed jagħmel karriera, hawn min. Attenti Stephanie bejn professional gamer, Mela. social gamer U problematic gamer. Ekku. Issa. Hemmhekk irridu noqgħdu bejn attenti. social gamer u problematic gamer hija żgħira. Ma tfal ma jkunux jafuhom. Ekku. Eżatt. U nixbdulhom l-attenzjoni u noħorġu skills magħhom time management skills. U ninteressaw ruħna magħhom jekk hemm bżonn nilagħbu magħhom il-console gaming. Jew ninteressawhom noħorġu nilagħbu bil-ballun barra flimkien ma' tfal. Għax tittoffrilhom alternattiva nkellek ma tihom xejn daw ġol kamra jintefgħu. Il-ħajja maġla u faċli tagħti dak it-tablet biex joqogħdu kwieti sakemm tagħmel il-modija, sakemm tagħmel load. Imma rridu npoġġu kollox taħt il-kappa tar-responsabbilta u nimxu mal-limitu ta' ħin fejn jidħol gaming, fejn jidħol gambling fuq 18-il sena l fuq mhux biss limitu ta' ħin, imma anke limitu ta' budget. Kif sa nindunaw forsi nagħlqu biha meta qed tikkrea problema minn issa m'għadux gaming jew gambling mod. Inti il-ġenitur jibduna mill-ewwel mir-rutina tat-tifel jew it-tifla. Tibda tbiddel il-lejl man-nar. Jew inkella f'salt minnhom tibda ssaqsija l-flus lin-nanniet, lit-tzijiet, jew inkella ma tagħtix każ l-iskola, tibda tnaqqas il-marki, tibda tnaqqas mill-uptake. Jew inkella tmur għal junk food, problema tal-obeżità, għax imbagħad eċċessività toħloq għal problema oħra. Jiena naħseb li din hija diskussjoni li għandna bżonn. 10 minuti mhux biżżejjed. U naf li fil-ġimgħat li ġejjin ma terġa' tkun magħna aħjar. Jekk alla jrid għax ovvjament l-edukazzjoni hija l-qofol ta' kollox. Ringrazzjaw. Aħna nkunu magħkom, jien ħankun magħkom. Jiena mhux ħankun magħkom għadha. Għadha ma sa tkun magħna. Bil-werqa jien ħankun. Nkun magħkom għadha jiena u għandi co-host guest. Insemmilkom.